Għandna pjan biex nżidu l-pensjonijiet għall-anzjani u kulħadd jaf li magħna taf fejn int. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista f'konferenza li jagħmel il-Ħamis filgħodu b'reazzjoni għal proposti li ħabbar il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela fil-bidu tal-kampanja elettorali fejn tħabbar li l-anzjani taħt Gvern Laburista ġdid se jerġa' jiżdidulhom il-pensjonijiet fil-waqt li nataw il-mediċini kollha b'xejn fuq il-formularju tal-Gvern. Il-Ministru Michael Falzon fakkar kif matul il-leġiżlatura li jmiss jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu, il-Partit Laburista qed iwiegħed li l-pensjonijiet jiżdiedu bi 15-il euro fil-ġimgħa. Żieda li tikkuntrasta ma' dak li ġara taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti fejn il-pensjonijiet ġew ifriżati għal aktar minn 20 sena. Il-proġettazzjoni hija li tul il-leġiżlatura mal-1.1 biljun euro li ħankunu qed ninvestu fl-anzjani tagħna din is-sena. F'ħames snin ħajkun hemm żieda ta' 240 miljun oħra fuq dak li huwa l-vot tal-pensjonanti. Għalina dawn mhumiex ħela ta' flus. Għalina dawn huma miżuri kruċjali biex nassiguraw li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu ġenerali kollu u mhux lanqas tal-pensjonanti. Minnaħa tagħha l-kandidata tal-Partit Laburista Alison Zerafa Civelli rrimarkat ukoll kif kontrast il-Partit Nazzjonalista rari jitkellem dwar l-anzjani għaliex f'dan il-qasam m'għandux kredibilità. Hija sostniet li b'dawn il-miżuri l-Gvern qed ikompli jibni fuq il-bażi b'saħħitha li kellu fl-aħħar leġiżlatura. Issa se nkomplu fuq din il-bażi b'saħħitha li għandna. Se nżidu l-pensjonijiet, se nagħtu l-mediċini b'xejn lill-anzjani kollha u flimkien se naslu. Se nagħtu lill-anzjani kwalità ta' ħajja aħjar. Malta flimkien il-futur sabiħ.